1500 student minn 3 skejjel tal-Kulleġġ Marija Reġina se jkunu tigawdu minn investiment ta' 100,000 euro grazzi għal ftehim ta' Komunità Malta flimkien ma' daw it-3 skejjel. Dan bħala parti mill-kampanja tal-Gvern Gvern għan-nies. L-ewwel skola li se tibbenefika minn dan l-investiment hija ċ-Ċentru tal-Wardija fejn se jsir xogħol fuq il-Malti Sensory Room biex ikomplu jiġu żviluppati ħiliet relatati mas-sensi tal-istudenti. L-inna tgħinuna biex nieħdu dak il-pass li kultant jieħu ħafna żmien u kultant anke aħna bħala kapijiet tal-iskejl taqta' daqsxejn qalbek minħabba x-xogħol li jrid isir. Hekk meta tingħata l-fondi u taf li hemm xi ħadd warajk li jista' jgħinek inti tagħmel iktar kuraġġ għal dawn l-affarijiet u taf inti li l-istudent ħajbenefika minn dawn it-tibdil li ħanamlu. L-Iskola Primarja ta' San Pawl il-Baħar ukoll se tgawdi mill-ftehim u se ssirilha kamra dedikata għall kreattività u l-innovazzjoni. L-Iskola Medja tan-Naxxar imbagħad se tkun tista' tixxi portieri ġodda u anke proġekter apposta tal-park. Il-Ministru l-Edukazzjoni Ġustin Karwana faħret ix-xogħol li jagħmlu l-edukaturi f'dawn l-iskejjel. Dan jixed l-impenn tal-Gvern b'risq l-edukazzjoni f'pajjiżna u b'risq ukoll faċilitajiet kwalitattivi għall-istudenti tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza, Alex Muscat, spjega li l-fondi ġejjin mill-Programm taċ-Ċittadinanza u Residenza u qed isarfu f'ġid li jasal għand kulħadd. Il-ġid li qed jinħoloq mill-investiment barrani dirett li qed nattiraw naraw li jasal tassew għand kulħadd u issa infatti ftehmna sabiex ngħaddu iktar minn 100,000 euro li ser jiġu investiti fi 3 skejjel f'din l-akwata.